Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. It-tnejn filgħodu One jużar ix-xogħol tal-arti minn Joe Baldacchino, xogħol imżewwaq b'ħafna kuluri u dettalli ma bħalu. Joe Baldacchino ilu jpenġi sa minn mindu kien żgħir, tant li Mana spjega kif in-namra għall-arti bdiet minn sempliċiment watercolors ta' tfal u karti normali. Kaw affarijiet li huma ta' natura, ta' annimali, friefet, fjuri, ammont. Mbagħad barra hekk mbagħad naqleb fuq affarijiet li huma nħobb l-istorja ta' Malta, għandi pitturi ta' xarabanks antiki li spiċċaw mit-toroq tal-lum, għandi wkoll ammont ta' opri tal-baħar, u bat għandi wkoll li għandi xi portraits, favoriti tiegħi ħafna l-karozzi tal-lum li naraw fit-toroq, sija antiki u sija moderni. Kull biċċa arti fija storja, però Baldacchino spjega li mixejn faċli li toħroq pittura mix-xejn u stqar li biżmien tallem ħafna tattiċi ta' kif jikseb l-aqwa viżjoni. Jiena mmur nieħu ritratti tal-opri tal-baħar Marsa Xlokk. Mela, meta mmur Marsa Xlokk u tmur mal-kosta fejn ir-restaurants, ir-riħ irid ikun il-beach biex il-prugwa tal-qoxra tal-opra tal-baħar tkun tiffaċċjak qed tiffaċċja lilek. Allura mmur dejjem dak meta jkun l-ajru il-beach u immur wara nofsinhar meta x-xemx tkun għadha ħafna fil-għoli. Tkun qed toqrob biex tinżel imma tkun għadha fil-għoli, allura ikollok effett ħafna ta' dellijiet bright dawl qawwi fuq naħa u d-delli in-naħa l-oħra biex inti tagħmel il-kuntrast. Waqt li beda jispjegalna b'reqqa kbira l-ispirazzjoni wara kull kwadru, ġew qalilna li l-arti hi forma ta' rilassament għalih. Minkejja dan u qasam magħna tħassib tiegħu hekk kif it-teknoloġija moderna, partikolarment dik imsejħa generative AI, tista' timmina l-industrija. Imma t-teknoloġija naħseb li tagħta daqqa lura għaliex pereżempju fuq ix-xogħol tiegħi nista' nitkellem jien, ġieli jkun hawn min jgħidlek imma x'naħseb imbabas bil-kompjuter u dawn l-affarijiet. Waqt illi konna tkellimna wkoll ma' Chris De Bono, il-kuratur tal-mużew u ilu ntis fl-arti żmien twil. Bdiet minn ġast idea. Millum il-ġurnata jiena flimkien ma' sisters ta' Ġesu Nazzarenu ftaħna dan il-post biex iservi bħala ċentru u jisu heaven għall-artisti kollha li jkunu jixtiequ jibdew minn ximkien.